Il-Parlament Malti għadu fil-ħin u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed terġa' tinsisti bis-satlieta li ġej meta jittieħed il-vot fil-Parlament, il-Gvern ma jibqax iwebbes rasu jilqa' li tal-biberija u tal-irġulija tal-Oppożizzjoni ħalli ssir mozzjoni waħda dwar l-istat ta' emerġenza fil-klima li tiddikjara b'mod ċar u inegwivoku dak li l-poplu qed jistenna mill-parlamentari. Dan hu l-appell tal-Partit Nazzjonalista li ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kapa l-ħidma fil-Parlament David Agius u mill-kellima tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi u Karl Guder. David Agius qal li żgħażagħ iridu u jistennew bidritt li tittieħed azzjoni konkreta dwar it-tibdil fil-klima li sfida reali u li qed tolqot reġjuni sħaħ madwar id-dinja. U għalhekk li mill-Oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista ressaq il-mozzjoni biex tiġi ddikjarata emerġenza nazzjonali tad-tibdil fil-klima. Madankollu l-Gvern Laburista qed jażel li jpoġġi l-gwadan politiku partiġan qabel l-aspirazzjoni taż-żgħażagħ u tal-poplu, fil-waqt li se jkun qed jeqret it-tama li pajjiżna verament ikun ippreparat biex jeleb din il-kriżi nazzjonali. Jekk forsi il-Gvern qed jaħseb li tiġà b'xi mod jew ieħor hemm din il-sejħa, ejja npoġġu madwar mejda u nerġgħu nagħmlu s-sejħa flimkien bħala Parlament wieħed, ejja verament nagħtu tama lil pajjiżna li hawn politiċi li għandhom għal qalbhom l-ambjent ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu Jason Azzopardi qal li l-Gvern ma jridx iħares il-ġejjeni taż-żgħażagħ Maltin meta rrifjuta li jiddikjara stat ta' emerġenza fil-klima. Kien ta' għajb u opportunità mitlufa għax b'nek attività il-Gvern injora mhux biss it-tamiet tal-poplu iżda wkoll is-sejħa b'vuċi waħda li qed issir mill-laqdiet u s-soċjetà ċivili. L-emendi li qed iressaq il-Gvern imkien ma jgħidu biċ-ċar li għandha tiġi ddikjarata emerġenza nazzjonali fil-klima u lanqas x'inhu mal-miri tal-Gvern sal-2030 u sal-2050 kif qed jagħmlu diversi pajjiżi Ewropej. Minnaħa l-oħra l-Gvern hija taqarraq meta jsemmi l-att dwar il-klima tal-2015 għax din il-liġi bl-ebda mod ma semmi li ġiet iddikjarata emerġenza dwar il-klima f'pajjiżna. Li biex xi ħaġa ta' issa, imma aħna l-aħħar ġenerazzjoni li nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex nevitaw l-irreversibbli. U Karl Guder qal li l-Gvern Laburista rifjuta li jkun hemm uffiċjal maħtur mill-Parlament li gawdi l-fiduċja taż-żewġ naħat tal-Kamra kif ukoll il-Kumitat Parlamentari li jiffoka fuq din il-kriżi eżistenzjali. B'hekk pajjiżna qed jitlef iċ-ċans li jkun pionier fil-Mediterran fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Aħna naħsbu li u nixtiequ għalmenu li pajjiżna jkun pionier fejn jidħol il-ġlieda fil-bidla fil-klima fil-Mediterran. Il-kellima qalu li l-Partit Nazzjonalista jħoss dieqa għal mod kif il-Gvern għażel li jdawwar il-mozzjoni b'tali mod li jġiba ma tiswa xejn. Preżenti wkoll għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm Giancarlo Agius Ciscaldi mill-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista u Nicole Zammit minn Team Start PN.